Ftit jiem biss wara ħruġ ta' regolamenti dwar il-qasam tal-kostruzzjoni, il-Ministru jinbord sejjaħ konferenza tal-aħbarijiet oħra biex jiċċara ċertu affarijiet li qed joħolqu disgwit fuq l-antijiet tax-xogħol. B'kuntrast ma' dak li rrapportaw ħafna sidin, jinbord qal li mhux veru li kollox jinsab wieqaf u qal li f'dawn l-4 ijiem daħlu 318 il-method statement kif mitlub mir-regolamenti maħruġa it-tlieta li għadda. Dan meta fi kliem il-kap tal-Uffiċċju tar-Regolamentazzjoni tal-Bini hemm mill-inqas 2500 sit tal-kostruzzjoni miftuħ. Ħabbar ukoll li minkejja li l-avviż legali lanqas ilu ġimgħa li ġie ppubblikat, il-Gvern diġà se jagħmel xi bidliet, mod partikolari fi skeda 3 biħsieb li l-uffiċjal tekniku fuq is-sit mhux biss ikunu periti iżda wkoll inġinieri u gradwati fil-BSc fl-Inġinerija tal-Kostruzzjoni mill-MCAST. Mistoqsi meta se ssir din il-bidla, il-Ministru wieġeb li qed jistenna kummenti mill-Kamra tal-Periti fis-sigħat li ġejjin biex imbagħad isiru l-emendi fir-regolamenti. Il-Kamra tal-Periti tagħtini l-ħsibijiet tagħha jekk il-Kamra tal-Periti m'għandix għalfejn nemmen il-Kamra tal-Periti mhux se tiġi l-ħsibijiet tagħha, imma jekk imbagħad ovvjament il-Kamra tal-Periti ma tiġix jiena ndiskuti mal-komplement ta' sħabna fil-Gvern u nmexxi bl-iskeda 3. Staqsejnieh ukoll dwar il-konfużjoni fl-interpretazzjoni fil-liġi fejn il-President tal-MDA Sandro Ketkuti qed jgħid li r-regolamenti japplikaw biss għal siti fejn qed isir twaqqih u tħaffir, filwaqt li periti qed isostnu li l-liġi tinkludi wkoll siti fejn għaddej il-bini nnifsu. Il-Ministru jinboċ ikkonferma li r-regolamenti jinkludi wkoll siti fejn għaddej il-bini. Għandu jkun fl-istadju ta' tqattih, ta' demolition, ta' tqattih u tal-bini. F'kull stadju għandu jkun hemm site technical officer. Imma ma jfissirx li jrid ikun 24 hours round the clock hemmhekk. Il-Office Legali kompli jgħidlek li meta jittieħdu d-deċiżjonijiet pertinenti. Il-Ministru jinboċ jirrefera wkoll għall-laqgħa li kellu l-ħamis mal-Kamra tal-Periti u qal li fil-waqt li kien hemm min qara l-liġi hemm oħrajn li għandhom bżonn ikellmu avukat. Mistoqsi dwar rapporti minn periti li qed jiġu taħt pressjoni minn żviluppaturi u kuntratturi biex japplikaw l-eżenzjoni fir-regolamenti u fejn kienu saħansitra medda kemm personalment kif ukoll b'azzjonijiet legali, il-Ministru wieġeb li teddid vjolenti għandu jiġi rapportat lill-Kummissarju tal-Pulizija u teddid ieħor jiġi injorat. Sadattant il-Ministeru ippubblika fuljett ta' 9 mistoqsijiet komuni bilan li jiċċaraw diffikultajiet li nqalgħu.